במועצה ניסימו תלי מנהלום פיסקית כלמה תהיה כתכוני דאו ikechidwa. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja omna tmur tagħmel it-tifkira San Bartilmew Apostli. San Bartilmew twilet f'Kana tal-Galilea, l-Apostlu Filippo ħadu għan Ġesu u jingħad li wara t-tluħ tal-mulej fis-sema mar ixandar l-Evanġelju fl-Indja u hemmhekk ħa il-martirju. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejta Marja Dolores Mifsud. Qawwi fina mulej dik għall-fidi li ħeġġet l-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek, għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja mqazza tkun għall-ġnus kollha sagrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. F'dak iż-żmien l-anġlu ġej kellimni u qalli: ejja nurik l-arusa Mart il-ħaruf, u ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja u wurieni l-belt il-qaddisa Ġerusalem nieżla mis-sema mingħand Alla bil-glorja ta' Alla fija tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża bħal ġaspru jleq daqs il-kristall. Għandha ħajd kbir u għoli b'12 il-bieb fih u 12 l-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet. L-ismijiet ta' 12 il-tribù ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-Apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek, is-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek hi saltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Alleluja, alleluja, alleluja. Rabbi, int li ben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Izrael. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Filippu sab li Natanjelu qallu: sibna lil dak li fuq kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom, Ġesu minn Nażaret bin Ġuseppi. U qalu Natanjel: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret? Ejja u ara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra li Natanjel risaq lejh, qallu: ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem ma hemm ebda erq fih. Natanjel staqseh: kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Mallem, qalu Natanjel, inti li bent Alla, inti s-sultan ta' Iżrael. U wieġbu Ġesu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin. Qatt tara ħwejjeġ akbar minn dawn u żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, qatt taraw is-sema miftuħ u l-anġli tAlla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Bil-qeda nagħmlu ħsieb xkejken fuq il-Vanġelu. Din is-silta jeżis insibuha irrakkuntata biss fl-Evanġelju skont San Ġwan. U permezz tagħha naqraw is-sejħa ta' Natanjel, il-bniedem li Ġesu faħru u għażlu sabiex jimxu warajh. Issa fl-istess ħin Natanjel wieġeb billi jindirizza lil Ġesu b'ħafna titli sbieħ, dak li għadna kif qrajna fil-Vanġelu. X'qallu Natanjel? Inti li bent Alla. Bit-tieni waħda: inti s-sultan ta' Iżrael. U minkejja dan Natanjel kien għadu fil-bidu ta' din il-mixja wara Ġesu, kien għadu jibda l-mixja tiegħu wara Ġesu. U għalhekk kien għad baqalu ħafna x'jitgħallem minn Ġesu. U dan seta' jagħmlu biss għaliex? Għaliex ikompli jagħmilha ma' Ġesu. U meta għamilha ma' Ġesu tgħallem ħafna affarijiet sbieħ sew materjali u iktar spiritwali. U allura seta' jagħmlu biss dan mela għax mexa warajh. U naturalment ħaġa bħal din li tnissel fina ħafna paċi minkejja tan diffikultajiet li jibqgħu hemmhekk. Kellu diffikultajiet San Bartilmew, għadda minn ħafna diffikultajiet u anke sofferenzi u anke sakrifiċċji. Jiġifieri, imma l-bniedem tAlla meta jkollu lil Ġesu f'qalbu avolja jibati, imma jħoss xi ħaġa barranija dak li jaf jagħmel Alla lil dawk li jħobbuh. Għalhekk importanti kemm hija ħaġa sabiħa li ngħixu ħajjitna viċin Ġesu, mhux inbedin minnu, viċin tiegħu. Biex mal-ewwel għajma, mal-ewwel diffikultà li aħna nlissnu, il-mulej Ġesu jkun pront u jerfana minn dik il-miżerja li aħna nkun qegħdin fija. U għalhekk ngħidulu l-mulej Ġesu: mulej Ġesu, inti li bent Alla u inti s-sultan ta' Iżrael u aħna nemnu li jint Alla. Bil-wieqa. Miġburin fl-imkien f'xirka ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbu inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina għall-Papa u għall-isfijiet u s-saċerdoti biex fit-tagħlim tagħhom tidher dejjem l-awtentiċità tal-fidi li għaddewna l-Apostli. Nitolbu għall-popli li qegħdin jiżviluppaw biex fil-waqt li jħabbirku ħalli jieħdu d-drittijiet tagħhom jevitaw il-ġlied u l-vjolenza. Nitolbu għall-insara ippersegwitati biex it-tifkira tal-martri tqawwi fihom it-tama li d-batja tagħhom hija żerrija tal-insara ġodda. Nitolbu
għal din il-komunità nisranija biex telep it-tentazzjoni tal-Kristjaneżmu komdu u li tibqa' dejjem tiġġedded fid-dawl tal-Evanġelju nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Tkun imbierek u Alla li tqawwi lil kull min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik. Għamil li mal-Apostlu San Bartilmew nistqarru dejjem il-fidi tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlimbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex nagħtu ġeħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu naqilgħu il-għajnuna tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikompli riġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu bil-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art li hija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marja Dolores mifsud li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mitet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżiż tagħna, fil-benefatturi tagħna, f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqassam Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' San Bartilmew, ma' San George Preka li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li n-naset qarbna bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin-Alla l-ħaj bil-mewtijak, kif li minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem għad-distijak. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nobit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, aħfirli, Signor Alla. Nitolbuk mulej biex birran tas salvazzjoni ta' dejjem li tajtna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh ta' għajnuna issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija, Tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlu bisafin. Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.